Il-katavru ta' Polentni Formosa se jkun qiegħed jinġib Malta mill-kumpanija li kienet tħaddem lir-raġel Malti fis-Somalja, il-P&O. Dan kien konfermat minn diversi sorsi jekk kif fl-aħħar 24 siegħa ħarġu wkoll rapporti konfliġenti dwar min verament qatel lil Formosa, jekk kienux il-militanti tal-Al-Shabab jew sajjieda li jaħdmu fl-istess sporti li kien imexxi l-Malti. Dan il-qtil qajjem diversi reazzjonijiet fosthom mid-direttur tal-Istitut tal-Istudji Globali illi ddeskriva dan l-assassinju bħala qtil bi stil mafjus u li jibgħat messaġġ lill-Emirati Arab Magħquda. F'kummenti li tat lill-midja lokali bint il-vittma stqarret kif missiera kien jgħin lill-ħaddiema tiegħu billi joffri paga raġjonevoli u żidet tgħid li missiera kien jinsab is-Somalja legalment, għal kuntrarju ta' kif irrapportaw xi artikli fil-gazzetti internazzjonali. Iż-żewġ persuni li sparaw u qatlu lil Malti Polentni Formosa fis-Somalja kienu konfermati mejta, l-erba' fil-fatt miet it-tieni żagħżugħ illi kien indarab serjament fil-post u ttieħed lejn l-isptar ta' Bossasso. Wieħed mill-aggressuri wasal f'Bossasso jiem biss qabel sar l-attakk fuq ħajjet Formosa u t-tieni aggressur ippużaw bħala sajjieda biex daħlu fil-port, stennew lil Malti jasal fil-post u fetħu in-nar fuqu waqt li kien sejjer lejn il-post tax-xogħol tiegħu.